Ninsab għand kozi kaza taħal balzan fejn isib kull mandi bżon għal-kċina tiegħi biex nipprepara naħmi un sajjar, speċjalment għal da żmien tal-għid fejn insajru ikel tradizzjonali Malti bħall-figolli, kwarriż imal, il-bajt tal-għid u ħafna ikel u ħelu ieħor. Għand kozi kaza sassib kull tip ta' forum tal-figolli u taċ-ċikolata tiżin mill-isbaħ kif ukoll oġġetti oriġinali li tista' bħala rigal bi prezzijiet għall-but ta' kulħadd. Kozi kaza ta' ħalbalzan miftuħin il-ġurnata kollha. The house will shop for you.